Il-politika ma tantx inħobba bħala persuna u naħseb li għalhekk ma nħobbix. Mela żiltu l-ġob għandna inti. Għal-ġid ta' kulħadd jiena ma nsajjarx, isajjar ir-raġel. Abigail, darba ħallejni fil-ċina sajjar, pruvat talli l-bajt mingħajr ilma. Mhux lakemm ngħidu li tikber l-ekonomija, rridu naraw kif qed tikber l-ekonomija. U di kienet l-iktar għażla popolari bħala waqgħet fuq. Sima neħejtlek xli kien minn qoddimek, ngħidlek daqshekk. Għandna problema ta' kwalità. Kelli ġok fuq David Kaza ma musanajna. Rijet jgħid li jisma' ma nistgħux nibqgħu għaddejn fuq il-mudell ekonomiku li għandna, imma mbagħad fil-verità x'inhu jsir fil-prattika. Limun għall-Ministru. Made my blood run cold, Jimmy. I'm telling you, they're a week from eating each other like zombies. Oh, Jesus, Clyde, that's dramatic. I'm telling you, Jimmy. Ta' ma jitkellem xek, Clyde. Niprofa nimmaġna ħjajtek. Mela, tlaqna?